Min-nhar il-ġimgħa li ġej flimkien mar-ristoranti, il-hairdressers u l-beauticians ser ikunu qed jiftħu wkoll il-każini. Dan ħabbar mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Johan Buttigieg li saq li n-nies ma jistgħux joqogħdu mal-bar iżda jridu jiġu moqdija minn waiter. Il-każini ħajjiftħu, iva, il-każini ħajjiftħu, ħadd ma jista' imur mal-bar biex jisserva minn mal-bar. Għandu jkun hemm servizz ta' waiter service fuq l-imwejjed li jkollu. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew spjegati l-linji gwida li n-negozji jridu jsegwu f'din il-fażi transitorja. Tindirizza l-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli fejn flimkien spjegaw li dawk l-istabbilimenti li lesti jiftħu l-bibien tagħhom għal pubbliku 3 ijiem oħra għandhom iċċemplu lill-awtorità sabiex issirilhom spezzjoni u jingħataw sticker li tixed li huma konformi mal-linji gwida. Jekk eventwalment dawn jinstabu li mhux konformi, il-Gvern lest joħdilhom il-liċenzja li operaw minkejja illi tnejn filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela ta' xifhem li l-awtoritajiet kienu serjal u għajnejhom f'ċertu waqtiet. Għad-domandi ta' Net News il-Ministru Farrugia Portelli naqset milli tikkommetti ruħha li l-Gvern jippubblika risk assessments illi saru sabiex dan il-pass seta' jittieħed u farfrita fuq is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika Charmaine Gauci. Dak li ħabbarna llum qed inħabbru għaliex kien hemm ftehim. M'għandix dubju li jekk tagħmel din l-istess mistoqsija lil Prof Charmaine Gauci se tagħtik l-istess tweġiba. Intant ġie spjegat li t-tipjib ser ikun projbit fuq barra qrib l-imwejjed tar-ristoranti dan irid isir biss 10 metri bogħod minn fejn in-nies ikunu jinsabu bil-qiegħda mal-mejda. Il-Ministru għat-Turiżmu insistiet li dawk illi għandhom il-faċilità tal-imwejjed barra ma jistgħux jiftħu ġewwa. Jekk għandek stabbiliment li għandu ġewwa u barra, se tibda tħaddem biss barra. Dan fil-waqt li ġie spjegat li s-servizzi kemm tar-ristoranti kif ukoll tal-każini jistgħu jibqgħu jiġu servuti biss sal-11 ta' filgħaxija.